Illejla il-Prim Ministru u l-Ministru tal-Finanzi ippruvaw jagħtu problemi kbar b'soluzzjonijiet żgħar. Kienet din l-ewwel reazzjoni tal-kap tal-Oppożizzjoni Joseph Muscat għal budget tas-sena d-dieħla. Budget li ħarab mill-isfidi li qed jiffaċċjaw il-familji u l-ħaddiema li ma ndirizzax il-kontijiet tad-dawn u l-ilma, l-għoli tal-ħajja, il-qasam tas-saħħa u lin-negozji. Il-kap tal-Oppożizzjoni rrefera l-weda tal-Gvern li jnaqqas ir-rata tal-income tax fejn qal li suppost b'din il-miżura il-familji kienu jifrankaw 160 miljun euro. Issa bl-introduzzjoni tal-Parent Band numru ta' familji se jifrankaw biss 10 miljuni, ekwivalenti għal 3,43 euro fil-ġimgħa. Dwar iż-żieda fil-lif tal-maternità, Joseph Muscat qal li din il-U-turn min-naħa tal-Gvern mhijiex commitment finali għaliex għad trid tiġi diskussa fl-MCSD. Semma l-kontijiet tad-dawlu tal-ilma u kif ma' Standard & Poor's u mal-Kummissjoni Ewropea, il-Gvern stqar li se jkun qed jolli dawn il-kontijiet matul is-sena d-dieħla filwaqt li f'Malta qed jagħti l-impressjoni li se jibqgħu l-istess. Lawrence Gonzi u Tonio Fenek għal darb'oħra wkoll bil-kemm tnifsu dwar il-kontijiet tad-dawlu tal-ilma. Ma kellhomx il-kuraġġ jkunu onesti u jgħidu lill familji u negozji Maltin u Għawċin dak li qalu lil barranin dwar il-kontijiet tad-dawl, il-kontijiet tal-awsterità. Xi ħaġa li ma semmitx fil-budget għal Joseph Muscat hija taxxi żejda li se jfissru pis ta' 36 miljun euro. Punt ieħor li ħeba l-Gvern fil-budget 2012 huwa l-infiq fuq il-bini tal-Parlament il-ġdid. Tant li ħoloq fond apposta magħruf bħala l-Special Purpose Vehicle, l-SPV, bilan li l-flus li jintefqu jibqgħu ma jidrux fid-dejn tal-pajjiż. Joseph Muscat saħaq li Gvern Laburista jkun onest mal-poplu jimxi baqal permezz ta' pjan ambizzjuż li joħloq l-istabilità meħtieġa fil-pajjiż. Li gvern ġdid immexxi minni jekk jingħata l-fiduċja mill-poplu, inaqqas il-kontijiet tad-dawlu tal-ilma b'mod sostenibbli u realistiku, b'mod li ngħinu lill-familji u nkabbru l-ekonomija biex bekk nindirizzaw bl-aħjar mod id-deficit u d-dejn. Dan it-traħħis realistiku u responsabbli li se nippreżentaw lill-poplu meta jasal il-waqt ikun l-aħjar mod kif inkabbru l-ekonomija u nġibu aktar xogħol u investiment lejn pajjiżna.